Il-relazzjonijiet bej Malta u l-Palestina jimur l-ura 20-30 snin il matulom dejjem kienu bsaħithom sejsin fuq ħbiberija ġenwina bejn iż-żewġ popli. Fil-belt ta' Ramallah Malta għanda l-uffiċju rapprezentativ illi minnu sir il hidma sabiex dawn il-relazzjonijiet tajbin ikomplu jissaxhu. Dan l-uffiċju huwa wkoll fost loħrajn il-punt ta' referenza għal-Maltin waqt li kunu fit territorji palestinjani. Il-reprezentant ta' Malta għal-Palestina, Franklin Akulina, spiega kif politikament Malta dejjem appoġġat ix-xenqa tal-Palestinjani li jkollhom l-istat tagħhom. Is-sapportana jmur lura snin sabajnu qabel mill-indipendenza law u dejjem dejjem nibqgħu insegwu l-kunflitt u naħdmu kemm fuq baż bilaterali u anke multilaterali biex fl-aħħar is-saltan il-paċi fil-vant mofsani. L-uffiċju Reprezentativ ta' Malta fil-Palestina jaħdem ukoll fuq it tisħiħ ta' relazzjonijiet kulturali, fosthom permezz ta' talent kulturali Malti li jinġib fil-Palestina, bħal fil-kas tal-kantanti Maltin li fl-aħħar snin kantaw waqt ċerimonja uffiċjali li fiha tinxtieli s-siġra tal-miliet f'Misraħ il-Maxtura f'Betlem. L-uffiċċju jaħdem ukoll fuq it tisħiħ tal-kollaborazzjoni fil-qasam edukattiv, fosthom permezz ta' boros ta' studju li Malta toffri kull sena lill-studenti Palestinjani tammen barra l-funzjoni konsolari tijaw, bħal kull-missjoni diplomatika oħra. Niprofaw nġibu anka attivitajiet kulturali u kummerċali xuxin u anka kustjonijiet nejnu l-Maltin kustjonijiet konsolari, nejnu l-Maltin listaw si bruhum f'difikultajiet għawnek u niproċessa u viza tal-Palestinjani biex zuru Malta. L-Ufficio Reprezentativ ta' Malta fil-Palestina jahdemu koll għal tip fil-qasam ta' turizmu bejn iż-żewġ naħad. Ija popolari ma, ma il li jiġu għawnek bħala pellegrinari religjużi, jiġu l-Franġiskani, partikolarment il franġiskani li ġibu numru ta' nies, pero anka b'mod individuali jiġu, anka b'mod individuali jiġu. Il-turizmu e sfortunatament bħal maġara fid dinja kollha naqas għal sentej, waqaf anzi għal sentej sħax, imma issa din is-sena, iktar kmin din is-sena rġajna bdejna naraw zida, fil fit-turizmu Malti u internazzjonali. F'kumment li taħt l one News ftit il-Ministru Palestinjana tat turizmu u l-Antikitajiet Rula Maħaja esprimiet il-sodisfazzjon li wara l-pandemija din is sena turizmu fil-Palestina reġa beda kupra Ja esprimiet u koll ottimizmu li turizmu bej Malta u l-Palestina jkompli s saħħa We hope that next year, uh, 2023, the numbers will be like before the pandemic and uh, even more. And I hope to see more people from Malta coming to Palestine.